Merħba għal premjazzjoni tal-Konkors Nazzjonali tal-Poeżija Doreen Mikallef 2020, imtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Il-konkors jippremja l-aħjar 3 poeżiji bil-Malti li jiġu sottomessi kull sena. Fi ftit ħin se nkun qed inħabbar il-poeti rebbieħa li se jkunu qed jaqraw il-poeżiji tagħhom. Iżda nixtieq nibda billi nintroduċi kelmtejn mingħand iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, Mark Camilleri. Merħba għal ċeremonja virtuali u online tal-Konkors Nazzjonali tal-Poeżija, Konkors Nazzjonali tal-Poeżija Doreen Mikallef. Grazzi ħafna lilkom partecipanti, l-poeti li parteċipajtu għal-konkors. Irrid ikollok kuraġġ biex tipparteċipa għal-konkors ta' poeżija, x'il-poeżija hija diffiċli ħafna, ġifieri, bħala tip ta' letteratura. ħafna diffiċli ħafna u biex tikteb poeżiji tajbin u tkun taqsamhom mal-pubbliku u ma' ħaddieħor tkollok kuraġġ għax mhux diffiċli tikteb poeżiji tajbin u ovvjament ma tkunx taf ir-reazzjoni tan-nies xi tkun ukoll. Aħna għal dik raġuni wkoll għazilna li nsemmu l-konkors għal Doreen Mikallef, u Doreen Mikallef kienet waħda mill-ikbar poeti Maltin li kellha u nemnu aħna li qatt ma kellha rikonoxximent biżejjed għal dan. U il-konkors huwa xira imsemmi għalija naħseb jiena. Doreen kienet tikteb poeżiji impeccabbli, poeżiji sbieħ ħafna li għamlu l-letteratura Maltija ħafna iktar sinjura milli u aħna għal dak nasperaw li l-poeti ġodda ikollhom il-livell u l-kwalità għoli ta' poeti bħal Doreen. Għaliex nixtiequ l-aħjar għall-letteratura Maltija. Forsi hawn min jarana xi ftit elitisti ħabba fekk, ma naħsibx jiena, imma vera li forsi l-standards tagħna huma naqoljin, imma fl-istess ħin dak ukoll li jagħmel il-premji tagħna daqshekk prestiġjużi u daqshekk rispettabbli mbagħad. Għal dik raġuni ngħidulkom grazzi minn ġdid li parteċipajtu minn ma rebaħx taqtax qalkom, ibqgħu ikbu, ibqgħu waħdmu, it-triq hija twila sabiex tasal fejn trid tasal bħala livell ta' kitba qatt mija triq qasira jew triq faċli, din hija triq diffiċli ħafna li ħafna xogħol, ħafna żmien, taqtax qalkom, ibqgħu għaddejjin. Soċjetà u pajjiżkom għandu bżonnkom għax il-pajjiż u s-soċjetà għandha bżonn il-kittieba u l-poeti. Grazzi ħafna u nispera li għandkom l-istess entużjażmu u l-istess eċitament għall-festival li kien ikolkom qabel minkejja il-festival qed isir online. Grazzi ħafna minn ġdid. Biex inkompli ma' dak li qal iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, il-Konkors Nazzjonali tal-Poeżija Doreen Mikallef huwa l-iktar konkors prestiġjuż ta' poeżija waħda bil-Malti, imwaqqaf bilan li jaċċentwa l-attività poetika f'Malta b'mod ġenerali. Il-konkors jittellaq ta' kull sena u din hija t-tieni sena li jiġor isem Doreen Mikallef. Dan sabiex jiċċelebra l-kitbiet ħajjin ta' din il-poeta distinta attiva minn żmien il-moviment hawn minn letterarju. Il-konkors huwa miftuħ għal poeti ta' kull età u jippremja poeżiji oriġinali ta' mhux aktar minn 36 vers li qatt ma ġew ippubblikati qabel. L-evalwazzjoni tal-poeżiji issir b'mod anonimu. Din is-sena l-aġġudikanti kienu 3 poeti stabbiliti. Nadja Mifsud li hija wkoll ir-rebbieħa ta' dan il-konkors fl-2019, John Aquilina u Emmanuel Mifsud. Minn hawn nirringrazzjawhom tax-xogħol u l-enerġija tagħhom fl-osservazzjoni tal-poeżiji kollha li rċevejna. Din is-sena ġew sottomessi 47 poeżija. U għalhekk pjaċir kbir tiegħi li nħabbar u nlaqgħakom ma' 3 poeti rebbieħa tal-konkors ta' din is-sena li se jkunu qed jaqraw xi poeżiji minn tagħhom u dawk għall-qalbhom fosthom il-poeżiji rebbieħa. Fit-tielet post il-poeżija F'posti, miktuba minn Jasmine Sharples. Għalfejn ikonna konkorsi tal-poeżija? Konna konkorsi ta' poeżija għaliex konkors mhuwiex biss tellieqa imma huwa opportunità, okkażjoni għal poeti Maltin sabiex jesprimu l-kitbiet tagħhom
kitbiet li joħorġu l-anks tar-ruħ tal-poeta, huma kitbiet li joffru wkoll possibilità li jiċċelebraw, jifirħu, ukoll poeżija li tesprimi l-karba tar-ruħ intima ġewwiena tal-bniedem. Imma mhux hekk biss, f'konkors ikun hemm min jirbaħ u min ma jirbaħx. U l-messaġġ tiegħi huwa li kull min jipparteċipa u ħasem f'konkors jikkontribwixxi għal kitba letterarja kontemporanja fil-pajjiż. Għanejdek, huwa importanti li jkun hemm ir-rebbieħa ma dak mhux kollox. Importanti li kulħadd jiċċelebra l-kitba tal-poeżija. Kitba li toffri opportunità biex dak li jkun jesprimi ruħu ukoll anke kultant il-possibilità li juri rabja u ċertu emozzjonijiet bħal pereżempju opportunità biex jisemma leħnu u anke jipprotesta jekk ikun hemm bżonn. Jiena xaq bej blajt imbaqna, il-grass bejn is-samrotti li bija jżomm kollox, jekk nażel inqgħod f'posti. Jiena l-ħolm skolpit fl-irħam ta' destin klandestin, li il-kirurgu nervus jislet tessut miġruħ mixquq, b'nofs qalb u rieda poplasika u fjakka. Jiena d-dem tlam niġri fl-arterji ta' rdum l-dieq, indammem il-fdal infarrak ta' ħajti, nibki s-sema kibi li darba żrieq u li issa bliq fammiq ta' dieq. Xaq. Jiena xaq li minkejja li merreq fl-irdum bl-eruq serpu u jberdnu l-blat kull-jum, jiena qsim li jorbot jirfet kollox fis-suri ħbuba bula li tgħinu tqum. F'nisġa. Jiena xaq wieħed biss nastax għax-xaq. Nillixka nissajja l-vopa tħuf iħta baħar id-disprat. Noffri kenni l-ġenn intamat ta' min ma jridx jaf bis-sewa u l-ħaq. Surreali. Jinta bil-ħaq xaq f'nisġa xaqqijiet, wieħed fost folla mijiet, ladni nemmen fil-ħmerijiet ta' min jista' joħolhom li ddeponi r-rejiet. Jiena xaq f'stabbilment imxaqqaq, il-grass bejn is-samrotti li jorbot il-ħnejja tal-ġmiegħi korrotti, jekk nażel inqgħod f'posti. Jiena. Ħanaqra poeżija oħra minn tiegħi jisimha Il-ħajja. Il-ħajja ħġieġa, daqqa tara ċar u daqqa biżlieġa. Ħġieġa żebbieġa ġieli ton fix-xaba u ġieli marqa fil-ħtieġa. Il-ħajja ħġieġa, kultant imresħa, kultant ħuġġieġa. Ħġieġa keġwieġa fil-isħiħa fil-jelf żġieġa. Prizma tiġieġa d-dawl tbidu f'qawsalla, il-ħajja ħġieġa. Poeżija oħra minn tiegħi meta jisimha meta. Meta l-kobba titħabbel it-toroq jissawru f'sqaqin ma jwaslu mkien, meta l-oqidi jiżdeblu f'satra jitalqu jalqu kull tama jdeblu, meta l-keffa tiżżarra tixxoqqa titberfel il-sib jitgerfex u s-sisin jixxaqqu, is-sewwa jħol kollox, jifdi, ifejjaq, jeħles, jirfet, is-sewwa kollox. L-aħħar ġabra li saret il-poeżiji. Poeżija li nkitbet fl-1976. Meta jonfuħ ir-riħ. Meta jonfuħ ir-riħ u l-waraq imwaqqa bla ħajja jitkaxkar bħal ħajti moħlija fit-torq tal-ħajja. Jiena nħoss u ma nifhimx, nixtieq nibki u ma nibkix. U ma kull meta li jonfuħ ir-riħ, ma kull werqa li taqa', ma kull dema li ma taqbisx, inħallel ir-riħ il-issen għalija dan il-biki li ma nibkix, dawn il-ħsus li ma nifhimx ta' din il-ħajja moħlija fuq il-midbaħ ta' sagrifiċċju mitluf. Fit-tieni post il-poeżija Tgħix irridek, miktuba minn Lewis Briffa. Is-sena l-oħra Lewis Briffa rċieva t-tieni premju bil-poeżija Ness Aqqari. Għalija dan il-konkors bih qed nikkommemoraw poetessa kbira ta' snin 60 Doreen Mikallef. Jiena min-naħa tiegħi bħal poeti l-oħrajn kollha li jipparteċipaw ikollna l-opportunità f'konkors bħal dan inkunu nafu eżatt fejn qegħdin bil-poeżija tagħna. Inkunu qegħdin qisna nittestjaw lilna nfusna. Nixtieq għalhekk nirringrazzja minn qalbi
lill-ġurija li jaħtini sena konsekuttiva reġgħu emnu fix-xogħol tiegħi u kif ukoll l-organizzaturi tal-ħidma illi jagħmlu biex jitollaw konkors ta' din ix-xorta. Il-poeżija li ħanaqra Tgħix irridek għandha valur sentimentali qawwi għalija. Barra minn hekk din il-poeżija kif tistgħu taraw ktibta madwar is-simbolu tal-eternità. Ngħaddi biex naqra l-poeżija. U meta jiġi l-waqt li mmur għal dejjem, bidejk li nħobb f'idejja rrid immur, idejk li merħu fl-irjieħat għalija. Ostorni nimploralek b'silwetti telf memorja ta' ġismek ġo tebuti. Ma lilek tgħix irridek, ja borka tal-maġija, min qabri fl-isbaħ nasa bis-sabar nistennik. U meta tiġi żżurni lil nifsek fuq irrid li nerġa' nħoss, u f'wieħed l-anemone nxomm minn ġismek. Jekk minn xoftejk jitbexxaq fjur il-ġmiel u jittawwal li f'qabri nintebaħ li tkun int li ġejt iżżurni. U meta mmur għal dejjem, kif konna ta' spiss nagħmlu taħt kwiekeb sodalit, mur imxi fuq ir-ramel tal-mixquqa u isma' l-mewġ itella mill-qiegħ imqalla l-alka bħal virek ta' rixtellu mill-ilma jispuntaw b'dak lewnhom klaret. Mur isma' l-gawwi werzaq għajjiena l-irtirata fil-ġabra tal-fissuri. Il-ħabel kollu ħass mur isma' jżaqżaq maż-żifna ta' kajjek bħal laqda tagħna il-malju tal-irmiċ. Tgħix irridek u lili tesponini kif kont tafni bil-ġmiel krepuskolari li jien sawwart għalik. Jarfuni fik bi knejx mumenti jisbaħ. Tgħix irridek u nwedek li midwiem bl-istess imħabba nħobbok ta' dak li s-sem raxamel biex iniżlu u waqa' mejjed ħdejn il-fjura s-saħħar ta' William Shakespeare. Il-poeżija illi imisni naqra hija meħuda mill-ktieb bil-Boqxiex li ħriġt fl-2018 mit-taqsima Tempesta. Dil-poeżija jisimha Salini. Fejn ebet l-imħabba ta' bixra ġellieda, tax-xieħ b'kappell f'rasu bil-qraba jweżnuh, inaddaf mill-alka s-salini bir-rieda li l-melħ jifformalhom malajr biex jiġbruh. Insterqet mix-xita u rjieħ alla rieda li jarqu b'kefrija kanali u l-qoħ. Jiġduh il-windsurfer għall-bienu s-sajjieda li raw tiġri l-ħerba f'taqbida mal-qluħ. Gandott fontu dejja bil-mewġa fejjieda, rabatu preċiżi u fitti jisquh. Jilmawlu bħadmuh tal-mistkerħa għajjieda il-ħofor protetti mill-baħar miftuħ. L-istess kifu jaf l-iskandlori dewwieda għad-doża qawwija fil-ġabra tamluħ, mir-ritmi ta' qalbu bimħabba għajjieda jinduna lil forzi qegħdin iħalluh. Is-sajret din ħajti bħal melħ fil-ħofriet. U jien u x-xieħ jofrok għajjien fuq il-blat, infittex imħabti taħt l-idwa smewiet, imħabti li jebet mal-mewġ irvillat. Il-poeżija rebbieħa tal-Konkors Nazzjonali tal-Ktieb 2020 dokumentazzjoni tal-minuti in-nikra fik tal-poeta żagħżugħa Klara Vassallo. Dan il-premju għalija jfisser, jekk ma jfisser xejn, li l-esperimentazzjoni poetika taħdem, għaliex attwalment il-poezija li daħalt għal dan il-konkors kienet esperimentazzjoni u da fej qiegħda. Ġifieri nixtieq ngħid il-kull min jikteb li jekk għandkom tesperimentaw bil-kitba aqbdu għamluha. Dokumentazzjoni tal-minuti mnikra fik, nofs il-lejl, taktik. Nifsijiet skaduti il-kwart ta' sekondi għajjena jgħidhom ġil jaqbżu tnejn, fu nofs forsi niddendel miegħek jew fik. Fu nofsu 2 minuti mmiss il-feriti li ħallejt li int nadurhom għax baqgħu fija żjed milli bqajt int. Issija neqsin kwart. Forsi issa ninħabbu ma' skiet iswed mal-kliem li jeb. Kollox jgħib, kollox. Issija u 2 minuti,
Isu tiegħek daddell li fakkarni fik ikkalibrat, inkubat, ikkundannat, is-sija u 3 minuti. Bija. Vizzju ikraħint, hekk kont, hekk int, hekk tibqa'. Fis-sija 11 minuta nibla l-pirm li tismek, żolpidem, nifga jeħlu hemm, il-bżieq opak virulenti u miżbul jiżżerżaq ma' geddumi, l-istess bħal meta mort fejn ħatni u bisni u tomtok ħajf ħalqi. Is-satejn neqsin 20, għad infinitum. Fis-satejn inwerzaq fl-imħadda jew minajra jew taħta jew malqa fiha. Fis-satejn u minuta inżaqżaq meta naqbad l-imqas u naqta l-karti fiq l-bżar niżvinhom. Fis-satejn u kwart jien nafek nafni jien tafint li nixtieq inbuslek kitfejk ġwen ħajk li qatt ma tfasslu. Fis-satejn u nofs leħnek idur fl-aħħar żbalji tiegħi fl-intriċċi tagħna jew dak li ħloqtilna. Fis-satejn u nofs u minuta se tispiċċa fix-xejn dalwaqt nispiċċaw m'għamda midwejjaq. Is-satejn u nofs u 5 minn għalija li kien hawn niskiet sakemm kien hawn niskiet, it-tweżiqa tiegħek staġnata fil-ħajt. It-3 neqsin 20, idejk ġabu skiet u dlam jajjat miegħu. Kollox tiegħek kien, sakemm ma kienx. Fit-3 neqsin kwart se tispiċċa int biss tom fil-mebban u tempestus, hawn ġismi, hawn jien. Fit-3 neqsin 3 minuti biex żarmaħ ta' duraħ tinkaxxaħ fi klimek sabiħ, nixrob u niskerbih. Fit-3 neqsin 10 ħallih satejn oħra hawn kliemek biex inżarmaħ naduraħ ninkaxxaħ fija, fik, fina. Fit-3 neqsin 7 minuti xejn ma naf minnek tiġi u titlaq isu qatt ma konna. Nibla l-pinno li tismek, Rozerem. Fit-3 neqsin 5 insoffok kieku nista' bħal mommok tajt li kont tagħmel. It-3 neqsin 4 minuti. 4 minuti oħra fadallek sa ma titmermer fitri, tiġrix iżjed. M'hemmx għalfejn tot tiżjed. It-3 neqsin 3 minuti, 9, 7, 5, 3, 1. Fit-3 neqsin 2 minuti jodni ma jinqatt mu se nkun biżżejjed numri. Fit-3 neqsin minuta 10 milligrammi dejjem żolpidem Rozerem rajtom jirrimaw il-pirm li tismek. Poeżija li traqqadni ismek, għanja li ġenninni ismek, xi darba kien tiegħi tiegħek tagħna ismek. Fit-3 ta' filgħodu jiġi jżurni l-ġenn. Ta' meta nkun ġo fik, verbofobija. Hemm biżżejjed kliem fid-dizzjonarju biex immissek bihom. Bil-poeżija nilħaq postijiet li subajja ma jistawx. Inħarbxek biex intemek darbtejn. Għandi fissazzjoni fuq kif intu l-kliem kważi l-istess ħaġa, fuq kif jienu l-kliem l-istess ħaġa. Il-poeżija tneżza u tara lek iċ-ċikatriċi u n-nemex li ħbejna minn xulxin. Jienu int kellna l-ħosba flimkien u daqqiet f'nofs moħħna u taħt sidirna baqgħu hemm ikkuttunati. Deritom ftit stunata, ftit imgerma. Iġġennint bl-inkonsistenzi tiegħek, bil-mod kif teqret lilek innifsek għal ġossodda u kif jilabulek ir-rukelli ta' darek meta tiġborni mill-madum mifquh mill-magijiet li waqajna meta skirna. Imbagħad filgħodu tqum tokrob bis-silġ fuq spallejk għetli. Kull ċellola f'ġismi tokrob għas-santwarju tidejk perplessi u nixtieq inkaxkrek jien f'dal posti nafu ħint biss u jinġieli u ħallina. Jew nikdbek jew ma nikdbekx, m'hemmx nofs. Il-poeżija kif inħobbok jien. Jekk jogħġbok, żomm il-linja. Jekk trid li nitkellmu, qafas in-numru 1. Jekk trid li nitkellmu fuqek, qafas in-numru 2. Jekk trid li nitkellmu fuqi, qafas in-numru 3. Jekk trid li nitkellmu fuqna, tafas xejn. L-operaturi kollha tagħna bħalissa huma disponibbli. Jekk jogħġbok, żomm il-linja. Kienet l-ewwel darba li ħassejtu niżelek l-ilma. L-ilma jiftakarni u jiblani sħiħa waqt li nereq. Ninket fuq kif il-vit ftaħtu jien biħsib li ma nafx nom idur u jiddendel fik xejjen ta' patija u banjiet ta' silġ. Ħajtaffu l-kedet imrobbija f'dadriħ. 0. 1. Hemm ħoss ġentili fl-ispazju li jeżisti bejn żewġ kelmiet. Ifesfislek l-infinit, il-vojt kapriċċuż li daqt joħodni miegħu. 2. Il-lingwa tiegħi mhux se tibqa' mitkellma. Bejn grazzi u nħobbok ma jibqgħux jeżistu l-5 itri li jagħmlu qalbi. Kontet li jdejquk il-kliexejiet imma qalbi kienet kelmtna. 3. L-ilma intermittenti bħal vizzi koroħ li rrid inġemma. Taf li ma rridx neħles minnhom. 4. Minix il-ħadd ta' wara s-sibt fil-għaxija jiena 3 fis-satejn ta' filgħodu għal meta l-ġeħsija qed jisfratta minn ġojdejja biex ħares lejn l-ispazju li fih eżistejna. 5. Ma nafx nafux ninħabbu. Xi darba tweġġi inqas. Intet li meta ħabat subajk mal-kantunira tas-sodda weġġajt tikk iżjed minn meta rrealizzajt li mhux se nikteb iżjed poeżiji fuqek. Sbieħ il-poeżiji meta niktibhom fuqek. 6. Nixtieq li kont għadek uman, ma rridx inħares lejk u nara poeżija mas-sakru kliem. Wiċċek tessut perikolusa storja ġdida kieku nista' nibda u nispiċċa bik.
7. Jien minx miġnuna ma llum il-ġimgħa llum waqt li nixrob il-kafè l-oġġetti animati ġol-flet tifakruni fik. F'dik id-darba li jalaqt subajk fil-kaxxun u meta splodit il-kitla u tkellimt ħaqqa l-kitla li ħaraqt 8. Is-6:30 ta' filgħodu l-vot kandu tama ta' whisky. Bla dispjaċira jnejja meta jaqgħu fuqek. 9. Dakinhar ommok ħalfet li sema til xi ħadd jitla d-dar u hemm min ngħid li moħħa qed jitlaqa u għattilha kalma ma' kalma u bid-daqqa li tagħtik insejt x'jisimha. U dakinhar sidrek sar konkrit, bdejt terħi fil-lożor 10 int kont li beżżajtni mill-ġieħ, 10 int kont li beżżajtni mill-ġieħ, 10 xi kultant ninsa kif not, ma mhux aktar il-bot mill-10, l-10 fejn wasalna aħna, l-10 kien il-ħin li qattaw il-karti sakemm darba qattajnihom għal dejjem, l-10 fejn tiġi l-imħabba biex tmut, l-10 fejn inqatat il-linja, inqatat il-linja, inqatat il-linja. Jekk jogħġbok, ċempel darba oħra. Issa ser naqra poeżija tal-Lilian Ellul mill-ġabra tagħha l-inventarju tal-Kamra l-Kaħla. Fuq blu. Kemmu kbir dal-blu li wellidna, nistaqsik ux se nkun ma' ġembek, ux se nkun imħedla, ux se nkun kaħla. Jew blu, jekk kaħla, misni darba, jekk blu, misni darbtejn, għax naf li blu se tgħidli. Narak tigranfa mal-imħadda feroċi tagħmel ħerba minna u minn dal-muskoli stirati. L-lożor ma lamtajtomx, u trid tgħidli tixtieq tgħidli li l-lożor blu bħal-lejl. Hekk biss nitqazzu, pis fuq dal-lożor blu, u r-riħa mrembla tiegħek tinfidni. Grazzi Clara, Lewis u Jasmine tal-kitbit tagħkom u lil parteċipanti kollha tal-konkors. U grazzi lilkom tal-li kontu magħna għal din iċ-ċerimonja ta' premjazzjoni xi ftit jew wisq differenti minn dawk tas-soltu. Minn hawn nixtieq nieħu l-opportunità biex inħeġġeġ lilkom li qed tisimgħuna biex jekk tiktbu l-poeżiji jew taspiraw li tiktbu l-poeżija tikkonkorru sena d-dieħla meta jerġa' jiftaħ dan il-Konkors Nazzjonali tal-Poeżija. L-2020 kienet sena tassew stramba li żgur għamlitna iktar konxi tal-vulnerabbiltajiet umani tagħna. L-istess vulnerabbiltajiet li jagħmlu parti kbira mis-suġġetti poetiċi ta' Doreen Micallef fil-kitbiet tagħha. Fuq din in-nota nixtieq naqsam magħkom poeżija qasira ta' Doreen li deret fir-rivista Il-Malti tal-1979 bit-titlu sempliċi Versi u li tirrifletti fuq ir-reżiljenza tal-bniedem minkejja kollox. Versi. Ħalli li r-ruħ titkellem waħedha, ħajiskot il-baħar, ħajeħdel ir-riħ, ħatikbes ix-xemx fuq ramel imdieb, ħajoħlom il-qamar fuq ġnien il-erf, erja ruħ il-bniedem bħal dilja imneżza, sabiħa fuq eruqa, ħalli tiġġerra ħilsa fl-ispazji eterni tal-infinit. U tibqa' il-kumplament tal-lejla tajba.